Sinjura, ħajkolli bżonn nimur xi affarijiet għax-xogħol, għax milli dermin nagħmlu jew rid jeħles malajr jew ma kienx għax qed jagħmel. Int ma naħsibx li għandek hux. X'mandi, Sinjura? Flus. Mhux għall-flus qegħdin ngħidu? Kat! Gif Adeline, no, il-proċedar ma namlu għad ix-xena. Ara. Meta jgħidlek illi se jkollu jmur xi affarijiet? Għax il-lajn tiegħu twil wisq u sakemm noqgħod nistennih nitlef it-temp. Ma hawn miktub hawnhekk. Jista' jgħid li sejjer jixtri biss? Le ma nistawx. Dan ħeġi d-dabjat Marjella. U ma dik li ma jaqbilx, okej? X'dwejja, imsemma Noel xi rid ngħid. Il-lajn huwa nimmaġina li m'għandekx flus fuqek. And you have to say it seductively, because then you stand up and your legs show u tinnu li qed ħarislek and you enjoy it. Din seduction scene for Pete's sake. You have to sound seductive. Mhux seductive qed inkun? No, mintix. Imma jiena konna finkun seductive. Okay. Marjella, taf tkun aħjar. Ejja ħamorru. To our line, please. Ġettela, nimmaġina li m'għandekx flus fuqek. Then let me hear her say it. Isma' toqgħodx tajjeb ta' hawnhekk m'hawnx tfal ġej blajjat. Okej, ejja ħamorru. Stand back għad postu. Marjella, dan huwa xott tiegħek, okej? Għamlu sew. Nipprova. Make up. Okay, stand by kulħadd. L-atturi se jkunu qabel. Roll. Action. Sinjura, ħajkolli bżonn nimur xi affarijiet għax milli dermin nagħmel ix-xogħol jew rid jeħles malajr jew m'għamlux tajjeb. Għax għandi bżonn il-flus biex immur nixtri. Titħallini ngħidu l-lajn biex ikun nista' ngħidu? Kat! Tort tiegħu, inti tħallini l-lajn, x'ismek? Jekk ma qalitiex, jien komplejt. Ta' twaħal fija wkoll. Jien ksaqt li bsajek, ġibu li ġaketta. Issa meta titellem x'għandek tajt inkomplu. Never mind him. Xorra ma tawaqqaf għad ix-xena. Inti ma trix tqum qabel ma tajt il-linji tiegħek. You first speak and then you stand up seductively. Ma rix nagħmel din ix-xena, ma tiġobnix. Dik il-ġaketta ġejja? Norbert, you tell me. Isma'ni, din xejn essenzjali. Ma nistgħux ngħaddu mingħajra, okej? Mela sibu għattur ieħor. John qed jagħmel tajjeb din ix-xena, ma nalebda problema, int għandek bżonn tikkalma. Ara, ħana nix tagħmlu. Nieħdu 5 minutes break, okej? U mor nitkellmu fl-uffiċċju. 5 minutes break. Howard! 5 minutes break. Marjella, inti taf kemm hemm flus involuti f'dan il-proġett. U kollox hu marbut ma' żmien. Irridu nibatu dami episode fi żmien xahar u nofs. B'dan ir-ritmu sejrin bih, ma nista' naslu. Mela sibu għattur tajjeb. John huwa attur tajjeb. Xogħol qed jagħmlu sew. Int min tixtieq tikkonċentra. Kull m'għandek 4 linji, għaliex ma tistax tgħidhom. Ma nafx. Forsi għax m'għandix grazzja miegħu. Kull darba nħares lejn niftakar li rid nagħmel xena ta' mħabba miegħu u nibblokja. Marjella, int kont taf li l-personaġġ li qed tagħmel u ta' mara li ma tistax tara raġel. Xena ta' mħabba għandek, ma l-atturi kollha li fuq is-sett. Ma fi aċċettajt. Norbert, it-tfajlit kollha sibthom sbieħ apposta biex nidher kerajin. L-irġiel imqar sibt wieħed minnhom sorit in-nies dejjem l-istess int. Jien akkastjajt skont il-partijiet. U mhux vera ħad idher kera. Jekk qed sejra hekk, ma nista' naslu mar. Jew għandek xi waħda lesta u se tagħmilha il-parti minn floki? Ekkux. Ara nisejra nbiddel u mhux se nagħmel xejn. Marjella, qed tirraġuna bħal tifla żgħira. Issa ismani. Jien inħobbok. Imma ma tistax tabbuża mill-imħabba tiegħi. Issa ħamorru fuq is-sett u nagħmlu dik ix-xena u x-xeni kollha li hemm fix-schedule. Daqshekk merijiet. Inta triċi. Mela r-reċta. Okej? Mela jt il-Howard ma wix miegħi, okej?